dan huwa Gypsy, il-famużima li ġara mal-internet kollu f'dak il-film għad fejn il-kuċċier tiegħu sidu deher qed isawtu. Dan huwa żiemel għax aħna qegħdin hawnhekk id-dar ta' Fredu u Elbien is-sidien ta' dan iż-żiemel biex nistaqsuhom, biex nitkellmu magħhom dwar x'ġara dakinhar tal-inċident u x'ġara wara dak l-inċident. Kemm hi xi swatar u kien din stipi puli semma kemm twila tal-ġeb biex minn daw tal-raber. U tfixkel fija waqa fija dik, b'diwa. Jena armajtum somma u xie wasal tanek fuq dik slibin polis. Fuq dejna, fixkel li fuq, waqa li fuq ġiviri. Zalaq fuq. Ija, zalaq li fuq ġiviri. Dik per edha ħazina l-karot jaxsab għara l-annemali. U bab bidej jitħobot, mita b'dew jara u hizzie mesajja bissie ek, għax bidej jitħobot biex u. U dik mita missuħan bil-frustaħna biex u mu. Anke li misaħal l-oflar. Inti fil-video tider ta' tieħ bil-frosta. Ma jibdej biex nikorraġġieħ biex nqajmu jena. Biex nqajmu, hemm kell biex irid nqajmu jilha ma kellix. Jiġifieri ma kienx sejqhom kieku għamil ċek. Ma kien sejqhom ġifieri. Li għamilt jiena biex insalva żiemel. U mbagħad ċempelt il-ħejja u ġieni ħija ġifieri. Għax bejn tnejn iktar aħjar. Biex qajjimtuh. Ejja. Mar it-tifel rabatlu lieħor rabatlu r-rieg namonqu. Sawa biex ma li jaqlalu t-tustiera u żiemel jagħti s-sar biex jaħrab, għax imbagħad dik hi l-istorja, qed neħħilu t-tusek apoċe jiġi f'sessek u jitlaqlek jaħrab lek. Kien jaħrab. U minn jifx kien jgħam, jgħu kisser karus, jgħu jgħotri xħatu jgħotlu. U minn ta' inta poflar t-zjemek, tħalli ħadċer t-zmin ħafna, kif kienet jitħobotu. Jgħalep il-musrana, jgħsej għatal posmija tim. Għara biex jisar fuq, għamil li jgħamil, it-tifel. Kien hemm in-nies jaraw l-istorja kollha u minn fuq marru jgħinux ġibdulu l-video u ħalleh waħdu. Minn fuq għallu għandek bżonn xi ħaġa. Mela inti tħalt ħdej hemmhekk. Kieku jkun imsawwat. Kieku laqgħa saħlek taqtu ġifieri. Kif kif? Kieku jkun imsawwat laqgħa saħlek taqtu. Ma jħallix kieku. Jiġi għalik kieku. Issa kif inhu huma? Tajjeb ma għandu xejn alaħħa. Ġew raħ it-tobba sabu kundizzjoni tajjeb ġifieri. Xajtu żgħirek rabbejtu jien. Rabbi l-familja u rama huma u dem Allah nifus u għet jedillek li dik sambunu teħxabi u mun naqtu. Nħallek jimmut mewtu u mażim imsa naqtu. Wara li spiċċa mill-karozzin, intom sajtu. Naqtu l-nieħ, biex nuħu l-istalla nitfazzi jemel jieħor, ma ħallejtu hemm, ħalli jmut waħdu b'mewtu. Ma rix noqtlu. Irtira u irtira u qed nitemgħu xorta. U nagħmel darba s-sebtu l-ħadd. Fix-xerretta immu sa ta' Pariż bi hekk u naruh jaqbes u jifraħ għax ferħon iż-żiemel qatt ma toni trabel. U wara li ħareġ dak il-video, x'ġara? Irċevej karta minn ta' trasport biex iwaqfu lit-tak ġifieri. Li għallinti moħqri tal-annimali, meta ma kien veru xejn ġifieri. U inti xogħol hokk dan u xogħol. Ejja xogħol jew. Jiġifieri sa qiegħed bla xogħol? Eh? Qiegħed bla xogħol. Qal issa waqfuli, qal issa waqfuli. Qiegħed bla xogħol. U bħas pjaċej, ma nafx l-għala, di ġob u dol il-pletju kollu waqfu da żiemel. Għax immissam qabel ma l-ġobu l-video, missu raw u fitxu u da il-krudertan li din jagħmlu fuq il-bejem l-oħrajn. Ma jistux xarmu ma x'mandux tak it-tifel. Zamma wielu u ilu diġaħ mistax ma jahdem bijem. Dak mistam zamma wielu għak kieku subuħħati. Mux qabel. Batejtu ma fl-ħar. U għadna bħat s-sista xin għaddu x-xok li tawni, jiddu spiex li għaddu. Għabbejtu jizuk. Mnaw xaħla għablu li. Tħobbu. Dak għamilt għax nistana jgħalmuħ fil-karozzi. Għax nistana jgħalmuħ. Għalmajtu jinħutu l-istess. Jgħidilek sa' sawtu ħana. U ta' maħni dejjem.